Min maħżen mimli nies b'attività li ma taqta' xejn din is-sena huma biss 6 minn nies li qed jaħdmu fuq karru ta' skala ferm iżgħar. Żorna l-maħżen tal-Karnival tal-kumpanija Tal-Landa fejn hemmhekk qed isir xogħol fuq il-karru tar-re tal-Karnival. Clyde Axisa, wieħed mid-dilettanti li qed jaħdmu fuq dan il-karru, spjegalna d-differenza li qed jesperjenza din is-sena ikkomparat ma' snin ta' qabel. Min il-millit huwa differenti ħafna lejna din is-sena, kif qed tgħid inti. Is-soltu laqqas nkunu nafu li ġej il-miliet, ġifieri bħal dan iż-żmien is-soltu ġieli nkunu 15-20 ruħ hawnhekk, kulħadd għaddej gas dawn fuq il-karru l-kbir tar-re tal-Karnival. Din is-sena tinkunu 5-6 min nies. Din is-sena l-karnival se jkun differenti minn dawk li aħna imdorrijin naraw. Kif din is-sena Festival Malta talbet lid-dilettanti biex jaħdmu fuq karrijiet ta' 3 metri bi 3 u għoli ta' 5 metri biex iżejnu wħud mill-postijiet prominenti f'Malta. Ir-re se jkun qed jilqa' lil dawk li jkunu deħlin lejn il-kapitali b'disinn li jfakkar iż-żmien li għaddejjin minnu b'tama għal ġejjieni aħjar. Madankollu d-dilettanti xorta waħda tħossu n-nuqqas tal-eċitament li jġib miegħu kull sena il-karnival. Kważi ta' qalba lejna d-dilettanti li aħna kull sena nistennew iż-żmien ta' frar biex nipprattikaw id-dileċċju tagħna. Hija ħafna differenti, qed nagħmlu karru żgħir, ħajsiru karrijiet żgħar li ħajkunu imqasmin madwar Malta. Ix-xogħol ma tikkumparax minn wieħed għal ieħor, però mill-mitluf qed nieħdu li nistgħu u nippruvaw fi frar li l-poplu Malti xorta jieħu pjaċir kif jista' minkejja l-problemi kollha li d-dinja għaddejja minnha fi żmien ta' pandemija.